L-operazzjoni militari li kienet qiegħda sseħħ kellha bil-fors tagħmel użu mill-ispazju tal-ajru ta' Malta. Kienet tikkoordina man-NATO u ma' organizzazzjonijiet oħra sabiex jinħolqu rotot apposta ħalli dawn l-ajruplani militari jużaw daw ir-rotot u jużaw anki ċertu livelli li permezz tagħhom meta jgħaddu minnu mhux qed itelfu l-ajruplani ċivili. L-ewwel nett meta għandek l-air traffic controller inti, meta għandu pilot b'dott ta' ajruplan li qed jgħidlu isma' jien għandi emerġenza, jien m'għandix fuel, l-obbligu prinċipali anzi ewlieni tal-air traffic control officer huwa li dan jiffaċilitalu li jinżel lejn l-ajruport ta' Malta. Aqqas hekk hemm bżonn twaqqaf titjiriet oħra biex jinżelu, qed jgħidlek li hu mingħajr fuel. U l-ewwel ħaġa li ġratilna kif jaf kulħadd meta ġew dawk iż-żewġ ajruplani Libjani lejn Malta. Dakinhar kien ġurnata fost normali u kien ġej ajruplan mill-Libja, dawn iż-żewġ manaġers ġew taħtu biex ovvjament ma jinqabdux mir-radar ta' Tripli. 8 minutes from landing minn Malta ħarġu minn taħt l-ajruplan liħor Libjan, li kien ajruplan ċivili, xellu transponder, għallu bina narawhom, rapportaw li xorton fuel, request immediate landing in Malta, ovvjament aħna daħħalnihom, u 8 minutes later kien on the ground in Malta.